Niġu issa għal tqassim tal-ġid. Sur President, dal-Gvern dak li wiegħed iwettaq. Dan jgħod għat tqassim tal-ġid li hu frott ta' tkabbir ekonomiku. Dan il-budget ser ikompli juri kif il-ġid se jirħaq lil kulħadd. Iż-żieda għall-għoli tal-ħajja li ma żieda hija maħduma skont il-formola maqbula bejn l-imsieħba soċjali fih dan l-MCSD tirrifletti inflazzjoni ta' 1.08% għal perjodu stabbilit. Għas-sena d-dieħla iż-żieda se tkun ta' €2.33 fil-ġimgħa. Din iż-żieda se tingħata lill-impjegati kollha kif ukoll il-pensjonanti u lil dawk fuq il-benefiċċji soċjali lill-istudenti se tkun qed tingħatalhom ukoll kumpens pro rata biex bekk jerġgħu jolew l-istipendji. Matul din is-sena bdejna nimplementaw il-wegħda elettorali li nagħtu lura lil ħaddiema il-ġranet tal-festi pubbliċi li jaħbtu fit-tmiem il-ġimgħa u li ħadilhom ħadd ieħor bla ma konsulta. Matul is-sena d-dieħla għalhekk sejrin inżidu ġurnata oħra mal-lif tal-ħaddiema. Matul is-sena li għaddiet kien sar ftehim storiku bejn il-Gvern u l-imsieħba soċjali, il-unions kif ukoll min ħaddem, fuq kif għandha tiġi supplementata il-paga minima nazzjonali. Dan il-ftehim kien jistiepola l-impjegati fuq il-paga minima jittellaw minna wara li jkunu ilhom sena fl-impjieg ma' min ħaddimhom. Il-ħaddiem ikun intitolat għal żidiet ta' €3 fil-ġimgħa tul it-tieni sena fl-impjieg u t-tielet sena għal żieda ta' €3 addizzjonali wkoll fil-ġimgħa. Ħaddiema li jkunu qegħdin jaqalgħu iktar mill-paga minima bażika ikunu intitolati għal parti miż-żidiet fit-tieni u t-tielet sena tal-impjieg. Dan ifisser li l-ħaddiema kollha li kienu fuq il-minimum wage fl-2017 din is-sena ingħatatilhom żieda ta' €3 fil-ġimgħa u s-sena d-dieħla tingħatalhom €3. Is-sena d-dieħla tingħatalhom €3 oħra fil-ġimgħa. Sur President, għall-ewwel darba fi 11 sena u f'ċertu każijiet fi 23 sena sejrin inżidu il-Children's Allowances. Dawn se nagħmluh lil familji bidħul gross ta' inqas minn 20,000 fis-sena. L-rata ta' Children's Allowance se tkun tiżdied sa massimu ta' €96 fis-sena għal kull wild, kollox hu stmat illi 24,600 tifel u tifla minn 16,500 familja se jgawdu minn din iż-żieda. Din il-miżura li tiswa $2 miljuni u tarif fuqha qed tingħata f'tabella 2.1. Ix-xahar li għadda bdejna nwettqu l-wegħda li nkomplu nnaqsu it-taxxa fuq ix-xogħol. Għandi pjaċir inħabbar li dak li qed insejħulu tax refund li ngħatat din is-sena ser tarġa' tingħata matul is-sena d-dieħla. Din il-miżura li tiswa €11 miljun u nofs u se tkun jibbenefikaw il-fuq minn 200,000 ħaddiem li qegħdin fis-suq tax-xogħol. Araw tabella 2.2. Dawk il-ħaddiema li huma reġistrati bħala singoli għal fini ta' taxxa u dħul tagħhom minn xogħlijiet part-time jaqbżu is-ceiling ta' €9,100. Iżda ma jiċċedux il-minimum wage mhux se jibqgħu jiġu aktar intaxxati. B'hekk qegħdin nindirizzaw anomalija. Sejrin nemendaw il-liġi tas-Sigurtà Soċjali sabiex għall-ewwel darba f'pajjiżna persuna self-employed li għal xi raġuni kollha tjifqu mill-attività tagħhom u jibdew jirreġistraw għax-xogħol se jibdew ikollhom dritt li jirċievu l-benefiċċju għal qatt. Dan skont il-kontribuzzjonijiet li jkunu ħallsu. B'hekk qegħdin inneħħu id-diskriminazzjoni li teżisti llum bejn persuni impjegati u persuni self-employed. Tul din l-aħħar sena sar xogħol fuq qafas regolatorju
biex jiddaħħlu numru ta' benefiċċji li għandhom jingħataw lil kull membru tal-forzi tas-sigurtà li jaħdmu mal-Gvern. Dawn il-benefiċċji jingħataw f'każ ta' inċident fatali jew diżabilità permanenti u li jwassal għall-individwu li ma jkunx jista' jaħdem iżjed. Bi pjaċir inħabbar li fi żmien qasir ser inkunu qegħdin jingħataw aktar dettalji ta' dawn il-benefiċċji u kif se jkun qed jiġi introdott dan il-benefiċċju lill-impjegati konċernati wara li jsiru l-aħħar konsultazzjonijiet. Mis-sena d-dieħla se nżidu l-ħlas tal-għajnuna medika mhux kontributorja b'5.14 fil-ġimgħa lil dawk il-persuni miż-żewġa fejn hemm żewġ adulti li jbatu minn mart kroniku u li qed jirċievu din l-għajnuna. Din iż-żieda tirriżulta mid-differenza li hemm sal-lum bejn ir-rata imħallsa lill-ewwel adult u r-rata mħallsa lit-tieni adult. B'dan il-mod issa kull adult fil-familja jitħallas indaqs. L-aktar li se jibbenefikaw minn din il-miżura huma koppji anzjani li t-tnejn għandhom mart kroniku u huma eliġibbli.